Kerol Aquilina, Beppe Fenekadami u oħrajn li kmandaw dak li jseħħ fil-Partit Nazzjonalista mhumiex kuntenti la Bejdrin Delija u lanqas Felix Borġ iżda jafu li ikun min ikun minnhom kap l-aħħar kelma tibqa' dejjem tagħhom. Sostnit dan persuna mill-qalba tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista u li hu konxju sew tal-manuvri li tiseħħu fid-Dar Ċentrali. Intqal li l-Delija assolutament ma jniżluhx u jekk jistgħu jaqtawlu saqajh kif għamlu meta qaċtuh minn kap. L-istess persuna qalet lil One News li l-ex kap nazzjonalista urta xeba nazzjonalisti meta flok batom jixxejru lil tal-klikka spiċċa bahem iħoks paltu magħhom. Dan is-sors bħal bosta oħrajn fid-Dar Ċentrali għalilna li fid-dibattiti Bejdrin Delija u ferm aħjar minn Felix Borġ intqal li regolamenti li ħarġu u li issa x'aktarx ikollhom jitreġġu lura kienu manuvra mill-klikka ta' Kerol Aquilina u sħabu biex jevitaw lil Delija jiddibatti kontra Borġ. Is-sors sostna li Delija nduna b'dawn il-manuvri u mhux se jaċċetta. Sanittant il-gazzetta l-ħadd kienu iddominati minn artikli dwar il-kawas li hemm fil-Partit Nazzjonalista. Is-Sunday Times qalet li l-Partit Nazzjonalista qed jiffaċċja problema eżistenzjali waqt li l-Malta Today sejħet ir-regoli fil-ħatra ta' kap biex Delija u Borġ ma jiddebattux lil xulxin bħala xhieda ta' Partit Nazzjonalista b'mentalità ta' assedju. Dwar dawn ir-regoli li tħabbru il-ħamis li għadda u ġew ikkundannati anke mill-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin l-IGM, Delija ħareġ jipprotesta kontra tagħhom iżda sa 4 jiem wara Felix Borġ baqa' ma qal xejn.